Ġimma wara ġimma, avviż wara avviż, aktar bajjiet qed jingħalqu minħabba kontaminazzjoni. Is-sibt id-Direttorat għas-Saħħa Ambjentali fih dan is-Sovrintendenza għas-Saħħa Pubblika avża li mhux rikomandat li jsir hawn fil-bajja taħt il-Pjazza ta' Buġibba f'San Pawl il-Baħar. Dan minħabba possibilità ta' kontaminazzjoni li sedet affettwat il-kwalità ta' ilma tajjeb għall-hawn u li għalhekk dan il-fattur jista' jirrappreżenta riskju għas-saħħa tal-għawwiema. Is-sitwazzjoni tal-bajjiet la ġimma sħaħ toħloq kontroversi, speċjalment wara l-iżbroffa drenaġġ fil-bajja tal-Balluta. Dan apparti li anka fiż-żona ta' Birżebbuġa għal xi żmien kien hemm kontaminazzjoni. Iżda l-Prim Ministru Robert Sabela jibqa' jgħid li m'hawnx problemi ta' drenaġġ fil-baħar. M'hemmx żbroff wieħed tas-sistema ta' drenaġġ ġewwa pajjiżna wieħed. Parti minn hekk huwa evidenti li l-Ministri ta' Robert Sabela m'għandhom l-ebda soluzzjoni għal din il-problema li qed taffettwa kemm lir-residenti Maltin kif ukoll lil bosta turisti li jiġu f'pajjiżna propju biex igawdu il-bajjiet ta' pajjiżna. Kontrast, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ilu jsostni li Robert Sabela huwa responsabbli għal din il-kriżi. Il-Partit Nazzjonalista saħaq li l-kontaminazzjoni tal-baħar hija riżultat tan-nuqqas ta' investiment fl-infrastruttura wara żieda enormi fil-popolazzjoni.